Iż-żieda fit-teknoloġija diġitali ffaċilitat it-tixrid ta' materjal ta' abbuż sesswali ta' tfal online. F'dan ir-rigward il-Kumitat tas-Suq Intern u l-Ħarsien tal-Konsumatur tal-Parlament Ewropew approva b'mod qawwi ir-rapport imressaq mill-Membru Parlamentari Ewropew Alex Agius Saliba dwar ir-regolament dwar l-abbuż sesswali ta' tfal. F'Mejju tas-sena li għaddiet il-Kummissjoni Ewropea kienet ħarġet bi proposta li kellha lan li ssaħħaħ id-drittijiet ta' tfal, iżda spiċċat anqlet ħafna kritika minħabba biża' ta' sorveljanza tal-massa madwar l-Unjoni Ewropea. Għaldaqstant Agius Saliba spjega li xogħlu kien jirrikjedi li jinstab bilanċ delikat fejn jiffjorixxu miżuri li jipproteġu t-tfal u vittmi waqt li ma jinkisrux id-drittijiet fundamentali bħal privatezza. Dawn l-abbużi saru xi ħaġa komuni ħafna mhux biss f'Malta ma wkoll fuq bażi Ewropea. U permezz ta' din il-leġiżlazzjoni issa l-ewwel darba l-awtoritajiet ser nagħtuhom aktar għodda l-ewwel nett sabiex materjal abbużiv jitneħħa fl-iqsar żmien possibbli, materjal abbużiv ta' tfal tagħna. Imma wkoll sabiex naraw li nkunu nistgħu nindividwaw lil dawn il-persuni b'mod aktar faċli. Ir-rapport ta' Agius Saliba indirizza kull tħassib li l-liġi emerġenti mhux se twassal għal spjunaġġ u sorveljanza tal-massa waqt li ġew adottati dispożizzjonijiet li jipproteġu d-drittijiet u l-libertajiet tat tfal fl-isfera diġitali.